Tletaw li fil-qorti Maltija u waħda f'Għawdex issa huma attrezzati biex fejn ikun hemm bżonn xhieda jew partijiet ikkonċernati fil-kawża jinstemaw b'mod audio-viżwali mingħajr ma jkunu fiżikament preżenti fil-bini u fl-awla tal-qorti. U maħsub ukoll li sal-aħħar tal-2021 jiżdiedu 5 awli oħra attrezzati b'dan il-mod. Il-Ministru għall-Ġustizzja Edward Zammit Lewis spjega kif bil-firma tal-President tar-Repubblika fuq l-Att 53 tal-2020 inħoloq qafas regolatorju għall-użu ta' din is-sistema virtwali fil-proċeduri tal-qrati. Qal ukoll li din is-sistema se tiffaċilita l-aċċess għall-ġustizzja u l-prinċipju li l-ġustizzja tintlaħaq b'effiċenzja u f'anqas żmien. Ħankomplu ninvestu se jkun hemm 5 awli oħra li se jkunu fully digitized bl-objettiv long term li jkollna l-awli kollha. Fully digitized dan se jwassal għal inqas pejjeż amministrazzjoni aħjar tal-ġustizzja, ġustizzja iktar effiċjenti, aħjar u aċċessibbli għaċ-ċittadin. Id-direttur tal-qrati Frank Merċi spjega kif dan huwa pass kbir il quddiem għall-qrati f'pajjiżna fejn se jgħin il-proċeduri jimxu b'mod spedit. Spjega kif filwaqt li l-pandemija ħarġet aktar biċċar l-importanza ta' dawn is-sistemi u l-użu tagħhom fil-qasam ġudizzjarju, din l-infrastruttura teknoloġika se tħalli l-frott anke wara li pajjiżna joħroġ mill-pandemija. Il-proġett sab tifhir ukoll mill-President tal-Kamra tal-Avukati Luis De Gabriele u l-imħallef Francesco Da Pasquale li saħħu kif din hija triq il-qudiem kif il-proċeduri se jkunu jistgħu jitmexxu b'mod iżjed spedit mingħajr il-bżonn li ċertu xhieda jkunu preżenti fiżikament fl-awla.